Għaddejja kampanja biex jiddefendu kemm jistgħu lid-direttur tal-ħabs il-Kurunell Alex Dalli u tmexxija krudili tiegħu fil-faċilità u fl-istess waqt jiskreditaw lil min qed jipprova juri verament x'qed jiġri fil-faċilità vendikattiva ta' Kordin. Kliem l-opinjonista Peppi Azzopardi meta mistoqsi minn Net News dwar il-fake news mill-medja laburista dwar intervista esklusiva ma' ex-ħabsi li xandar Net News fil-jiem li għaddew. Din hija parti minn kampanja illi qed issir biex jiskreditaw il-dawk in-nies illi juru verament x'inhu jiġri fil-faċilità vendikattiva ta' Kordin. Din saret bħala parti minn kampanja kif tiġaħat biex propju jiddefendu tmexxija krudili illi hemm fil-ħabs. Il-Kamra tal-Aħbarijiet tal-Partit Laburista implikat b'mod qarriqi li Net News intervista lil Jordan Azzopardi li riċentament ħareġ fuq bejl fil-waqt li fakret fl-akkużi serji li dan iż-żagħżugħ qed jiffaċċja. Madankollu din ma kienet xejn ħlief fake news akkumpanjata minn ritratti li juru b'mod ċar li żewġ persuni huma totalment differenti. Peppi Azzopardi mhux l-uniku li jemmen li din il-mossa tal-medja laburista saret f'tentattiv mill-partit ta' Roberta Bela biex il-ħabsin jintefgħu f'del l-ikraħ fil-waqt li tingħata d-diviża lid-direttur tal-ħabs. Fil-fatt dan is-sentiment ħareġ fl-aħħar sigħat f'diversi reazzjonijiet fuq il-mezzi soċjali għal din il-fake news tal-medja laburista. Minnaħa l-oħra, l-opinjonista jtenni li s-sitwazzjoni ma tistax tibqa' kif inhi għax inkella nkunu qed nirriskjaw li jkollna imwiet oħrajn. Jekk l-affarijiet jibqgħu kif huma, se jerġa' l-aħħar isqatt ikollna mwiet oħra. U rrakkonta kif l-aħħar vittma tal-faċilità wara li dan ingħata l-aħħar tislima marret quddiem il-ħabs u weħlet nota mal-ħadid b'appell biex it-tmexxija tal-faċilità tiġihom kuxjenza u ma jħallux aktar nies imutu. Fuq kollox Peppi Azzopardi faħħar il-kuraġġ tal-ex ħabsin li qed jitkellmu għax qal li dan il-pass jista' jipperikolalhom ħajjithom f'każ li dawn jerġgħu jispiċċaw il-ħabs.